xi sija wara kelli appuntament mal-Franks għax kienu ħajamlu l-Man of the Year. U Andrew jekk qed tismani. U da ma' Andrew kont għadni qatt Maltajt. U qed nagħtlu u għed, fuck it, għadħan għarek kem xinteress għalih dal-podcast. U għed jgħid li insomma namlu Man of the Year u għek għalli għandek xie proġetti oħrajn. Ma kellix podcast, għatlu għandi podcast. Għatlu titħajjar, titħol sponsor, għalli għatani titħajjar. Bomba. But that's the way to do it, ta. That's the way to do it. Umbat wara xismu ċempilt il-kuġinuk, il-kuġin ta' del, il-Simon kellimt il-Simon mill-Kebs, so nisma, ħana mill-podcast titħajru intom. Ija ta' nitħajru. Fuck it, ma' għamlu da' podcast ma'. U saret realtà. U saret realtà. Ullum edinaw. U ovvjament kienem Marku Wejza ma' ninsijat edin bil-qeda u ġod il-kamra kien edvu fuqita u jiena speċi nħok rasi ta' kif ħanemlu għawek u Mark Rani inkwitat ta' kif ħanaqdu dar fuq imen għalli, bro, we have your fucking back. Stja u dik li tara d-nis daqsek kapaċi jgħidulek, bro, we're fucking with you. Don't fucking even worry about any of this. It's a huge blessing, dik. Fuck, man. Fuck. Imma it's probably you deserve it. Fimt? Naħseb li it's a succession of things. Le, imma xorta il-blessings li għandek li huma daw l-bibtijak, kultant aħna naħsbu li ma ħaqniex. Taf kif kultant isek tgħid ma was probably għamilt biżżejjed ġid u għand biżżejjed nies li n-nies jistmawk. Allura you found your... Ma kif għatlek... Taf li diffiċli naċċettaw sjat nismak tajru fucking diffiċli. U trid taqta' biċċa barra li tajt wannabe, dik trid taqtaħħa barra. It's another good way of doing things. Tgħidx wannabe, kun daqsxejn żgħira, in-nies jgħidulek arroganti, koki, whatever. Kun daqsxejn żgħir iktar konfidenti, mhux wannabe, men inti għalsem il-Joe Rogan ta' Malta.